Wara kważi 9 sigħat ta' diskussjonijiet, intlaħaq qbil bejn il-mexxejja ta' 28 stat membru tal-Unjoni Ewropea li l-bastimenti, ikunu ta' min ikunu, għandhom jirrispettaw il-liġijiet internazzjonali u jobdu l-istruzzjonijiet mogħtija lilhom mill-awtoritajiet kompetenti. Barra minn hekk kien hemm qbil li l-gwardja tal-kosta Libjana għandha titħalla twettaq ħidmietha. Dan il-qbil, innota l-Prim Ministru Malti Joseph Muscat, jixed biċ-ċar il-pożizzjoni ta' Malta fl-aħħar ġimgħa, b'mod partikolari war li l-MV Lifeline kiser ir-regoli internazzjonali meta rrifjuta li jħalli li persuni jinġabru mill-gwardja tal-kosta Libjana. U għalhekk il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea qed jaqblu mal-pożizzjoni ta' Malta u li għalija dan huwa punt kruċjali u jagħti blueprint għal futur dwar kif wieħed għandu jimxi. Dr. Muscat sostna li l-isforz ta' Malta kien bla preċedent u affettwa pożittivament il-mod kif imxew id-diskussjonijiet. Fejn kien hemm kriżi li ma kienet tort tal-ebda pajjiż u minflok ġiet affrontata minn pajjiż waħdu, f'dan il-każ Malta jew l-Italja, aħna ħadna il-lead u minflok ħallina jkun hemm kriżi umanitarja, samna l-peace bejn 9 pajjiżi. U dak kien punt li kien ċar ħafna f'moħħ il-mexxejja illi allura mudell bħal dan jista' jaħdem. Il-mexxejja qablu li l-Unjoni Ewropea għandha tkompli bl-isforzi tagħha biex tqum għall-okkażjoni u tappoġġja l-iżvilupp ekonomiku u soċjali fl-Afrika. F'dan il-Kunsill Ewropew li fih ġew diskussi suġġetti oħra bħal Brexit, ix-xogħol, tkabbir u kompetittività, il-Kunsill Ewropew qabel ukoll li jesplora l-kunċett li l-immigranti jitniżlu f'ċentri reġjonali f'kooperazzjoni mill-qrib ma' pajjiżi terzi u kif ukoll mal-Uffiċċju tal-Kummissarju Għoli tan-Nazzjonijiet Magħquda r-Refuġjati u l-Organizzazzjoni Internazzjonali għall-Migrazzjoni. Dr. Muscat tem jgħid li waqt li dan il-ftehim jirrappreżenta pass il quddiem dwar qatt ta' kwistjonijiet b'mod partikolari fuq livell operazzjonali, għad hemm ħafna xogħol xi jsir fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin, speċjalment fir-riforma fir-regolamenti ta' Dublin.